Il-perit Roderick Camilleri u l-perit Anthony Manjon kellhom il-warrant tagħhom sospiż mill-Kamra tal-Periti minħabba l-involviment tagħhom fil-każ traġiku li kien ħasat il-ħajja ta' Miriam Paċ. Camilleri ngħata sospensjoni ta' sentejn li fihom ma jistax jipprattika bħala perit, dan filwaqt il-Manjon ġie sospiż 14-il xahar. Roderick Camilleri kien il-persuna responsabbli mis-sit li fih kien qed isir tħaffir biswit il-binja li fiha kienet tgħix il-familja ta' Miriam Paċ. Bil-Kamra tal-Periti tasal għal konklużjoni li dan il-perit naqas mill-obbligi tiegħu filwaqt li kiseb diversi provvedimenti fl-att li regola din il-professjoni. Manjon minnaħa l-oħra kien is-Site Technical Officer u fil-każ tiegħu instab illi ma kienx qed jinforza l-proċeduri marbuta ma' tħaffir u kostruzzjoni, tant illi l-irwol tiegħu ġie deskritt bħala passiv. It-traġedja ta' Miriam Paċ kienet seħħet fit-2 ta' Marzu tal-2020 meta din l-om ta' żewġ titfal mietet taħt it-tifrik ta' dara stess. Camilleri u Manjon kienu stabu wkoll ħatja mill-qorti li kkawżaw il-qtil ta' Paċ permezz ta' negliġenza u ma kienu ingħataw sentenza ta' ħabs sospiża.